Kemm hija ta' kuraġġ l-esperjenza tal-Arċisqof Antwan li għadna kif smajna flimkien f'dan il-mument. U eżis semmija l-lejla nixtieqkom tippermettuli li f'dan ħsibijiet tiegħi nindirizza b'mod partikolari s-saċerdoti l-lejla. Għalkemm dan kollu tajjeb li anke aħna nisimgħu ħalli nkunu ta' sapport u kuraġġ lis-saċerdoti. U fost is-saċerdoti b'mod partikolari nixtieq anke nsellem is-saċerdoti morda, saċerdoti anzjani, forsi saċerdoti li jixu waħedhom, saċerdoti li naf li jsegwu l-programm tagħna mid-dar tal-kleru. U nixtiequ hekk li llum verament nkunu ta' sapportu ta' kuraġġ għalikom u nurukom il-gratitudni tagħna għas-servizz kollu l-imħabba kollha li intom urejtuna. Hija l-istess gratitudni lil Papa Ġwanni Pawlu II qed isemmilna anke f'littra mibgħuta lis-saċerdoti l-ħames ix-xirka li ġejja, littra l-interessanti ferm huwa jiffirma fit-13 ta' Marzu li għadda fl-isptar Ġemelli. U fil-fatti fl-ittra l-saċerdoti il-Papa jibdija il-lek li jindirizzhom bħala pazjent qalb pazjenti oħra. Marit qalb il-morda fl-isptar. Ijettra l-Ġwanni Pawlu II qed ibgħat lis-saċerdoti minn fuq is-salib nistgħu ngħidu tal-ħajja tiegħu. Bħalma Ġesu ħallinna l-aħħar affarijiet sbieħ fuq is-salib tiegħu, il-Papa wkoll qed jagħtina dan il-messaġġ mument ta' dbatija. U l-qalba tal-messaġġ hekk il-kuraġġ il-Papa jrid jagħti lis-saċerdoti f'din is-sena Ewkaristika u jrid jagħti lilkom is-saċerdoti li qegħdin tissegwuna llum. Hija fuq il-kliem li kull saċerdoti jgħid fil-mument tal-konsagrazzjoni. Dan hu ġismi li jingħata għalikom. Il-Papa jgħidilna dan mhux biss kliem tal-istituzzjoni ta' twaqqif tal-Ewkaristija, mhuwiex biss il-kliem tal-konsagrazzjoni, però dan huwa għamla ta' ħajja. Eżisti, tassew il-mulej llum jitlobkom saċerdoti tagħna biex intom ma tiċċelebrawx biss l-Ewkaristija, imma biex intom issiru Ewkaristija. U li ssiru Ewkaristija ifisser li fil-qalb tagħkom ikun hemm sens kbir ta' gratitudni għal dak kollu l-mulej għamel magħkom fil-magħmudija u fil-grazzja tal-Ordni Sagri. U għalhekk imma sabiħek li dan ikun mument fejn saċerdoti tassew ġeddu il-konsagrazzjoni tagħhom. Tassew jarfu mill-profond tal-qalb tagħhom xi mħabba speċjali Alla wera magħkom. Anke meta d-dinja eżisti mhux dejjem turikom din l-imħabba. Anke meta fuq il-medja mhux dejjem jifhmukom. Anke meta fil-Knisja m'intom mhux dejjem mifhuma. Però l-mulej jħobbkom u għażilkom għalih u l-faraġġ tiegħu żgur li qatt mhu se jinqoskom. Anke l-Papa jgħidilna meta ġorru s-salib. Ġwanni Pawlu II tassew bniedem ta' eżempju f'dan iż-żmien tal-ħajja tiegħu, li hemmhekk jibqa' jgħix l-Ewkaristija bi gratitudni kbira u jibqa' jfarraġna fil-mumenti qiebsa tiegħu. Il-Papa hekk jgħidilna ħafna sabiex fil-kliem tal-konsagrazzjoni is-saċerdot jidħol fl-ispiritwalità tara l-kliem, illi hu stess isir offerta ma' Ġesu. Meta qed jgħid dan hu ġismi li jingħata likom, dan hu demmi mxerret għalikom. Huwa kliem Kristu però huwa kliem is-saċerdot anke partikolari. Illi ma' Ġesu u f'Ġesu jħalli l-Ġesu fih. Jagħmel ħajtu offerta waħda għotja sħiħa ta' mħabba b'mod totali li toħroġ fir-relazzjoni tiegħu mal-Alla u li toħroġ fir-relazzjoni tiegħu mal-proxmu, mal-merħla lil mulejja f'dalu. U f'dan is-sens anke li l-Papa jikkontempla f'din l-ittra l-ubidjenza lil saċerdot iwiegħed l-Isqof Diċesjan tiegħu. Hija ubidjenza jgħidilna l-Papa li toħroġ mill-imħabba Ewkaristika, hija ubidjenza li toħroġ mill-lotja sieħa tagħkom. U allura anke meta l-mument tal-ubidjenza xi drabi jaf ikun jibes ħafna fil-ħajja saċerdotali. Il-mulej jrid jagħmlilna l-kuraġġ eżisti. Il-mulej tagħtikom il-kuraġġ saċerdoti tagħna biex tibqgħu fidilem qegħdin ħaġa waħda mal-Isqof tagħna fil-Knisja biex inkunu sinjal konkret tal-imħabba u lotja tal-Alla sieħa. U Ġwanni Pawlu II ħeġġiġna sabiex din lotja tkun ħajja mogħtija għall-umanità kollha b'salvazzjoni b'risq lejn il-bniedem sieħ. Però l-Papa jenfasizza kif tistgħu intom eżis saċerdoti tagħna tħabbrunna s-salvazzjoni ta' Kristu jekk intom fil-qalb tagħkom għadkom ma esperjenzajtux u ma tafux jekk fil-konkret il-Ġesu isalva lilkom. Kemm sabiħ eżisti li tassew aħna rridu niskopru fil-profond tal-qalb tagħna li aħna salvati minn Ġesu ħalli nkunu nistgħu nxandru bil-qawwa kollha, bil-kuraġġ kollu is-salvazzjoni li Ġesu ġabilna. U dan ukoll inissel fis-saċerdot jgħidilna l-Papa spiritu sabiħ missjonarju.
u biex dan kollu jista' anke jikber u jitħeġġeġ fil-qalb tagħna. Il-Papa jirrifletti fil-kliem għamlu dan b'tifkira tiegħi u jgħidilna li s-saċerdot għandu jkollu spiritwalità ta' tifkira. Iġifieri anke meta s-soċjetà u l-kultura jitbedu mill-hemm it-tradizzjoni nisranija u jrid ikun dik il-persuna li dejjem ifakkarna fl-imħabba konkreta ta' Ġesu. U għalhekk jeżiġi u jitlob bil-ħniena lis-saċerdoti li l-ħajja tagħhom tkun tassew konsagrata kompletament lill-Alla. Li huma mhux biss ikunu dawk li jċċelebraw l-Ewkaristija eżistana, imma intom tkunu l-ħarriesa jgħidilna l-Papa tal-Ministrer qaddisa tal-Ewkaristija. U f'dan il-mument Ġwanni Pawlu II jekk jistedinkom saċerdoti tagħna sabiex tpoġġu fuq il-mejda tal-qaddisin. Il-Papa ta' spiss fl-ittra tiegħu li jibgħat fil-ħamis ta' ħamis ix-xirka iħobb jippreżenta ħafna il-figura ta' San Ġwan Marija Vjannej tanti darba minnhom jiddedika ittra sħiħa lilu. U hemmhekk naraw il-Papa jenfasizza ħafna ir-rabta li s-saċerdot għandu jkollu fl-Ewkaristija mhux biss fil-Qudiesa manka barra mill-Qudiesa, mu speċjali jidinna biex inqattaw mument ta' spiss u fit-tul quddiem l-Ewkaristija. Għaliex għax il-ħajja tagħna bħala ministri ordnati tal-Knisja tkun maquda ħaġa waħda iffukata fuq il-persuna ta' Kristu. Eżistijaj, fittxu lil Ġesu u mhux lix-xogħol tiegħu. Fittxu lilu u mhux ix-xogħol tiegħu. Għax faċilment li x-xogħol il-ħidma pastorali ittellef il-fokus tas-saċerdot minn fuq Ġesu. Għalhekk il-mulej f'dan il-ħamis ix-xirka li ġej ħeġġiġna biex jkollna lilu tas-sew fil-qalb tagħna, biex jkunu iċ-ċentru, jkunu l-fokus tal-ħajja tagħna. Li verament aħna jkollna l-Kristu f'qalbna ħalli nkunu nistnatu l-Kristu l-oħrajn. Forsi l-kliem tal-Apokalissi, waħda mill-messaġġi li l-Ispirtu jagħti, jgħidilhom jiena naf l-emil tiegħek, naf kemm titħabat għalija, jiena naf il-ħidma tiegħek bla sfiq, jiena naf kemm int insisti. Però ħaġa waħda biss għandi għalik, li inti nsejt u tlaqt l-imħabba li inti kellek fil-bidu lejja. Mhux ikun tant faċilment naqgħu fil-ħaġa fil-ħidma, illi ninsew l-imħabba oriġinali tal-bidu li esperjenzajna fil-qalb tagħna għal persuna adorabbli tal-maħbub tagħna Sidna Ġesu Kristu. Jalla dan huwa mument fejn qalbek titħeġġeġ mill-ġdid bl-imħabba għal Ġesu li lilek ħabbek u taħajtu għalik. Il-Papa jistidinna is-saċerdoti kollha biex il-Ġesu nħobbuh b'imħabba passjonali, jiġifieri l-qalb tagħna, l-emozzjoni tagħna, il-qawwiet u l-forzi kollha ta' qalbna, moħħna, ruħna u ġisimna bħala saċerdoti jkunu ffukati fuq Ġesu u permezz ta' Ġesu fuq il-merħla li huwa jafda f'idejna. U l-Papa jgħidilna li jekk tassew ikollna saċerdot qaddisa, allura ħajkollna vokazzjoni ġodda. U jekk konna saċerdota qaddisa, jekk intom eżis saċerdoti tagħna tkun qaddisa, allura jkollna poplu qaddis, ikonna djoċesi qaddisa. U tibżaw qatt eżis tagħna, anke jekk għaddejjin mumenti jibsa, anke jekk għaddejjin mumenti diffiċli, anke jekk il-mart jaħkimkom, anke jekk tħossukom imwarbin, anke jekk ma tħossukomx apprezzati, jekk ma tħossukomx maħbuba. Ftakru li l-mulej jaf dan kollu, li l-mulej huwa magħkom u li hemm il-lest li jħobbkom jissapportjakom. Ftakru f'Ġesu li wkoll kien abbandunat fuq is-salib minn dawk li l-aktar suppost kienu qrib tiegħu. Allura anke jekk dawk li iktar suppost jifhmukom ma jifhmukomx, ingħaqdu ħaġa waħda mal-mulej u jibdlu dan kollu f'offerta waħda ta' maħabba. Però ftakru li hemm dik il-mara li kif baqgħet ma' Ġesu ħatibqa' magħkom ukoll li hija Omna Marija. Ekku Ġwanni d-disċiplu maħbub, il-mulej jafdaħ f'idej Marija. F'dal moment ukoll eżissija fis-saċerdozju, il-mulej jafdalilek ukoll f'idejn Marija. Ħalli Marija tkun dik li tħobbok, Marija tkun dik li tanqek magħha, Marija tkun dik li tkompli turik il-Ġesu fil-ħajja tagħha. U kif tafu, Marija ġbija tal-Knisja. Bħala saċerdoti rridu nsibu l-faraġġ tagħna fi Kristu u fi Kristu fil-Knisja tiegħu. Aħna ministri ta' Kristu u ministri tal-Knisja. Ma nistgħux nifirdu l-Kristu mill-Knisja. S-saċerdot huwa dak li jaqgħad dawn iż-żewġ affarijiet tant sbieħ il-Kristu u l-Knisja fil-qalb tiegħu fl-eżistenza tiegħu. Allura anke jekk tkun idbati, hemm il-Knisja li tidħol għalik u tbatija tiegħek isservi ta' ġid tal-bini tal-Knisja sieħa. U jalla eżis saċerdoti tagħna, intom tassew tikbru fil-qdusija permezz ta' Ġesu Ewkaristija, ħalli tqazzu lilna u tammuna aktar qaddisin bil-qdusija tagħkom.
changed my